Għansa, sik fissem il-popolazzjoni kollax, aħna narawħ l-episodju, ma jizzar teżax, kien hemm bejnietkom, ma nistgħux nifhmu. U aħna speċjalment ta' Forti Plus, l-anzjani. L-ignoranti, għandna l-ignoranti. Allora għandna rik naqra slides, preparajtom issa. Mi madonna. Biex tgħid li jekk di għamiltu biex inti u Edward jew le, tajjeb? Mela di għamiltu għa? Mġew. Fitting, fitting. Fitting, iwa. Fitting. Dik nisru għagħu fuq ta' Discovery għamiltu. ċaġa bħal diġi li għamiltu. Forse għawa fajt, forse ma t-blawsux fitting. Le, t-blawsux fitting. Bodit, mur matting. Iwa, iwa. Mur matting. Ier biting. Ħana jlek, matting, everything relationship. Lej, t-tħsib, ħlif il-kelma relationship. Ma anka anka di eżempju ġira minilek. Ma u xaġa tipo di biex nkun ġira. Ġira minn tu. Tipo? Tipo, tipo. Għatlek, xatlek fil-bidu ma ta' mokon eċan. Minu il. Ejwa! Kem tħame? Issa li edha għaw bħal. Ma nħedru zbaħ minn dawk, ta? Le. Inti, għalli għalli msu emmedi.